Zaid Baghi, żagħżugħ Libjan ta' 17-il sena li ilu jgħix fi swieq għal dawn l-aħħar 3 snin, kien allegatament imsawat mill-pulizija wara inżamm arrestat lejliet l-ewwel tas-sena f'Paċeville. Il-ġenituri ta' Baghi fi protest ġudizzjarju qed jallegaw ksur ta' drittijiet fondamentali tiegħu wara li ssawat mill-pulizija tant li spiċċa b'imnieħru miksur u dbenġil taħt lajn ix-xellugija. Fil-protest jingħad li Malli kien arrestat mill-Pulizija tal-Ansa ta' San Ġiljan saret tfittxija fuq iż-żagħżugħ fejn matula teħdulu mobile, kartiera, pakkett sigaretti u lighter. Kien allegat ukoll li fl-Ansa saretlu tfittxija oħra fejn itteħdulu l-ġakketta u l-kot u minkejja li ma kien fihom xejn tħalla mingħajrhom. Il-protesti kompli li s-surġent tal-Pulizija staqsih jekkux ma' Gaddafi u meta żagħżugħ wieġeb li ma jifhimx f'dawn l-affarijiet għax kien għadu żgħir meta seħħew, is-surġent allegatament taħdaq bil-ħarta fuq wiċċu. Ftit wara l-ġenituri ta' Ziad Baghi kienu informati li binhom kien arrestat u kien se jiġi rilaxxat. Meta marru biex jiġbruh, iż-żagħżugħ ma natax l-oġġetti personali tiegħu kollha fosthom żarbuna, il-ġakketta u kartiera. Meta Baghi flimkien ma' missieru pruvaw jidħlu l-assa biex jingħatawh u jiġu lura, il-pulizija ċaħdu li kellhom ħwejjeġ tiegħu u qalulhom biex jitilqu mill-assa. Rashid Baghi, missier iż-żagħżugħ, jirrakkonta xra barra mill-assa. They come to us 3 or 4 policemen. Ġew fuqna 3 jew 4 pulizija fejn imbuttawna u ibni spiċċa mal-art bejn żewġ karozzi. Pulizija minnhom għamel siequ fuq wiċċ it-tifel waqt li kien mal-art u ieħor beda jagħtih fuq wiċċu tant li kisirlu mnieħru. Anki wara li libsuh il-manetti komplew isawtuh. Imbagħad daħluh fl-assa tal-pulizija u la lili u lanqas lil Marti ma ħallewniex nidħlu fl-assa u qalulna biex immorru d-dar. And that's it until in the morning we return back. Il-ġrieħi ta' Zaid Baghi kienu konfermati f'rapport maħruġ mill-Star Mater Day fejn sarlu wkoll CT scan. Kemm missier kif ukoll Baghi ma tħallewx jidħlu l-assa biex jaraw lil binhom u meta marru għalih il-ħadd filgħodu sabuh wiċċu bid-demm u skoprew li lanqas ingħata lura l-kowt u tħalla fil-lock-up mingħajr ikel u xorb u li besbis mis biex jilqa' l-kesħa. When we return back in the morning with my wife, we find another shift. Meta ritornajna l-assa filgħodu sibna xi ieħor tal-pulizija li ħaduna fejn it-tifel. Samna l-bitħa, morna fiċ-ċella u nsibu li t-tifel tagħna b'ħafna demm fuq wiċċu u għajneh minn fuqha. Jienu Marti bqajna xokjati kemm biswat li qalilna li qala fiċ-ċella kif ukoll bl-istat li sibnieh filgħodu. How it's my son in the morning. Il-protest kien iffirmat mill-avukati Jason Azzopardi u Julian Farrugia. Sadattant it-tnejn filgħodu, iż-żagħżugħ tressaq quddiem il-qorti bl-arrest oriġinali fejn kien akkużat li lejliet l-ewwel tas-sena kiser il-paċi pubblika bajjat u ġlied f'Paċeville wara li allegatament kien involut fi ġlieda ma' Sirjan u kien akkużat ukoll li rreżista l-arrest.